Antonella Bella jsemmilkom jagħtikom merħba għal 112 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Programm ieħor fejn fih għandna diversi temi li se niddiskutu, nfakkurkom ukoll illi qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni fil-programm tagħna llejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni kummenti illi għanna miftuħa ma' xandira, nitlob ukoll għanna kollegament telefoniku, nitlob ukoll biex għalissa jitfi il-mikrofonu ħalli umbat indaħluħ meta jkollna bżonn. Qabel ma nibdew bħas-soltu naraw naqra x'inhuma l-argumenti illi sejrin niddiskutu il-lejla flimkien ma' l-announcer tagħna Janika Rapinet. Janika fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Valletta jelbu l-rivali Hibernians u jibqaw bla meluta. 180 minuta deċiżiva fit-telliqa għal post mal-ewwel sitta. Napoli jirrispondu fl-Italja għal umiljazzjoni miksuba fl-Ewropa. Grazzi għemmek Janika tal-interventi għak fil-program tal-lejla. Mana għal din l-ewwel parti tal-programm fejn se niddiskutu il-kampjonat Premier għandna lil Karl Parnis illi qiegħed hawnhekk fuq Zoom. Karl qed tismana? U qed narak ukoll is-sera tat-tajba lilek u lil dawk kollha li jsegwuna ta' kull nhar ta' tnejn. Grazzi tal-fiduċja għax aħna ta' min jinnota aħna dilettanti imma is-segwaċi Alla jbirek qed jiżdiedu u ta' dan aħna napprezzaw. U fuq il-telefon għanna lil Joseph Magri. Joseph qed tismana? Iva Antonello nsellimlek u nsellem il-Karlu s-samija kollha. Tajjeb ħafna. Mela, qabel ma nibdew nagħtu naqra ħarsa lejn is-sitwazzjoni li kellna fid-9 ġurnata tal-kampjonat jew Health Malta Premier kif ukoll il-riżultati u l-klassifika. Mela, riżultati ta' 9 ġurnata qed tarawhom ukoll fuq il-grafika Floriana 2 bil-Kirkara xejn, Gżira United 3 ta' Rainbows wieħed, u mbagħad għandna 3 drojiet ta' wieħed b'wieħed bejn Mosta u Zabbar, St. Patrick, Nashar Lions u Hamrun Spartans u Slima Wanderers u Marsa Xlok. Last but not least, il-logħba il-kbira tal-kampjonat jew Health Malta Premier League dik bej Valletta u Hibernians li spiċċat wieħed b'xejn favur it-tim ta' Valletta. Dan ifisser illi 180 minuta il-bot mill-tmiem l-ewwel parti tal-ewwel fażi għandna din klassifika. Floriana 22, Valletta 21, Hamrun Spartan 16, Slima Wanderers 15, Hibernians u Marsa Xlok 14, Birkirkara 13, Gżira United 9, Zabbar St. Patrick 7, Nashar Lions Rainbows u Mosta 5 punti. Mela, għanna ħafna fuq ix nitkellmu, Karlo Joseph, qabel xejn Joseph nitolbok li sakemm meta ma tkunx qiegħed titkellem, jekk tista' jkun titfil mikrofonu biex ma jkunx problemi fil-feed. Mela, bissa nibdew l-aħwa, nibdew bil-logħba prinċipali, Valletta Hibernians, logħba li rena l-Valletta jirbħu wieħed b'xejn, gol tal-ex ta' Taylor għal-dama. Joseph u Karl, toħna ġiġ kummenti fuq din logħba qabel ma mbagħad nidħlu fuq it-temi ġenerali. Ħajibda Karl u mbagħad ikompli Joseph. Mela hemm xejn bl-age before beauty xejn apparti. Mela kelli tgħidli Karl jagħmel sentenza fuq il-logħba Valletta Hibernians. Is-sentenza tiegħek tkun waħda sempliċi u skjetta. Valletta ikunu għaċċana aktar għal-rebħa mill-Hibernians. U din is-sentenza li għalija tiddeskrivi l-logħba minħabba l-fatt li ta' min jinnota jien mhux se għalej pin supporter tal-ħibsu dejjem qed qatt ma nixtru, biss nemmen li t-tim ta' Valletta kien on the day kien ħafna ħjar minna. U mhux billi nodu ngħidu bid-dovut rispett għax żballu mhux żball. Issa, u laqqas irridu nġibu skuża li għax għandna ħafna injuries, mela inti skwadra mhux għalhekk kemm qiegħda, all right. It-tim tal-ħibs mhux xi tim bħal ta' barra minn Malta li għandu dik skwadra twila, imma jien nippretendi, speċjalment nhar
Is-sibt li għadda aktar impenn, iktar ġewwa jbaqbaq il-plejers, bil-rispett kollu mhux kien hemm plejers jimxu fil-ground li ma xejn. Mela ta' min jinnota kif riġna il-belt l-asta reduha. All right? Ġifieri u kienu żvinturati ma marrux fil-vantaġġ qabel. X'ġara? Is-soltu taħwida pappali fuq wara u qlajna l-gow tal-wħeb xejn, ippruvajna u ma tixtejt li l-Valletta iddominaw il-ħin kollu, imma nemmen li l-ħib setaw għamlu aħjar, setaw impennaw aktar. U issa fej qegħdin briskju li nerġgħu għat-tieni sena konsekuttiva minn mindu ġi inawgurat dal-kampjonat, il-format ġdid, li nerġgħu nibqgħu barra. Dik ir-realtà għaliex, għalija insissa żewġ timijiet bissem li għamluha għall-ewwel sitta, il-Furjana u l-Belt, il-Pija. Fimni, kulħadd tarid irid jaqdef. U nemmen jiena, all right, li minn Birkirkar għal fuq, kulħadd jabbi ċans li jagħmilha mal-ewwel sitta u l-ikbar sorpriża li għandi huwa is-16 punt li għandhom Ħamrun fil-klassifika. Jiġifieri għamilna tu kasa din ukoll, jiġifieri il-Ħamrun qed ikaxkru reperkussjoni tal-lob Ewropew. Imma Antonello. Joseph, iktar minn li Antonello. Nsellimlek Antonello. Mela, l-ewwel kummenti tiegħek fuq Valletta Hibs qabel ma nittakil jew argumenti oħra. Jien ovvjament bħala bniedem illi kulħadd jaf għandi simpatija kbira u ċertu ġibdoliet tim tal-belt kont hemm preżenti man-naħa tal-belt. Ovvjament ħriġna aktar kontent iktar minn sieħbek bir-riżultat. Nemmen li kienet rebħa meritata għal Valletta, speċjalment fl-ewwel taqsima fejn ftit wara l-qatna l-asta ta' Messias, u mbagħad kien onestament naħseb hemmhekk kif kemm darba semma sieħbi Karpanis u anke inti il-problema li għandhom bil-goaler Hibernians għaliex jien ma nistax nifhem sallum minkejja li sewa vantaġġ għat-tim ta' Valletta x'ħareġ jagħmel meta l-azzjoni kienet daqshekk il-bott, tantu hekk anke il-kapten ta' Hibs Bjorn Christensen qisu wkoll qal x'seta' jagħmel, x'ħareġ jagħmel ċewwe, però mbagħad jidher li minn dak il-gowl hawn jidher li t-tim ta' Valletta komplew u fl-ewwel taqsima kellhom il-kontroll assolut. Però mbagħad jekk immorru għat-tieni taqsima naħseb ukoll nrajna iktar azzjonijiet min-naħa ta' Hibernians, nemmen li Hibernians jista' jkun li kienu daqsxejn aħjar mit-tim tal-Belt minkejja illi il-gowl ma ġiex. Però naħseb ħaġa Antonello li rrid nitkellem mhux fuq logħba li għandha x'taqsam mal-logħba però mhux fuq rigward ta' players, rigward ta' supporters. Ovvjament insellem is-supporters tal-atmosfera sabiħa jagħmlu tim tal-Belt u nsellem il-memorja ta' Ċalli Bajjada li ħallina il-ġimgħa li għaddiet nibgħat il-kondoljanzi tal-familja tiegħu ex-plejer ukoll ta' Valletta, però hemm bżonn li l-MFA tieħu ċertu azzjonijiet rigward tajjir razzisti. Ġifieri bażikament kien hemm il-support ta' Hibernians li bdew jagħmlu kummenti razzisti lejn il-plejer ta' Belt Yannick Jankam u wkoll kien hemm in-numru 9 il-Brażiljan il-plejer ta' Hibernians li wkoll spiċċa attakkat. Jaħsiex li dak li nippritkaw barra il-notu razzizm nisperaw li wkoll inżommuh meta jkunu fil-ground ta' Taqali. Però on the whole naħseb li kienet partita ta' ħbiberija minkejja l-inċident li nqalab fil-bankina fuq il-bankina ta' Hibernians, naħseb li kienet partita li wkoll kienet kontrollata tajjeb u nittamaw li it-tim ovvjament li ttama jien it-tim ta' Valletta jkompli b'dar ritmu l qabad. Mela, jiena xtaqt inqajjem żewġ punti fuq il-logħba ta' Valletta Hibernians qabel ma morru nitkellmu fuq logħbiet oħra li xtaqt nitkellem magħhom f'din il-20 minuta li għad fadal. Karl, jiena naħseb li din il-logħba kompli tikkonferma illi bir-rispett kollu lejn kulħadd imma aħna għalmenu jiena għawnek qed nitkellem iktar bħala ġurnalist inħoss li għandi neħħajlajt dan il-punt. Jien ukoll li nara diversi lobbijiet ta' diversi timijiet, però meta inħares lej Hibernians qed nara żewġ fatturi jiena. L-ewwel nett illi ċertu injuries nhar is-Sibt inħassew iktar mis-soltu.
U t-tieni net, bil-rispett kollu lejn kulħadd, imma jiena naħseb Kyle li din il-logħba kienet konferma illi il-weak point ta' Hibernians din is-sena jidher li huwa bejn il-lasti. Mela, ħaġa niddela me punta subajja. Tejli xiġifieri, minħabba l-fatt. Ma nafx, jien nemmen li bej Sakko u d-difiża tal-ħibs, għax da mhux dwar inċident li ġara hekk. Ngħid xi ħaġa mhux tinkwadra. Jiġifieri anka darba minnhom konna qegħdin f'logħba oħra għala argument ma l-istess Sakko. X'inhi l-imma m'għandix li ċken idea. Onestament, minix happy biha dis-sitwazzjoni titqis ukoll il-ħibs dis-sena għalihom diġà labu 3 goalkeepers. Wieħed minnhom kien weġġa', Sakko wkoll kien imweġġa' ġiet 3 goalkeeper li kulħadd jaf għalfejn tneħħassa u xorta li hija bir-rispett kollu lejh ma nafx għalfejn ġib mill-Hibernians għax da bil-kem kien joħroġ fil-kaxxa kbira dejjem kien joħodlok statik fil-kaxxa żgħira li l-ħibs irdu jinvestu u jaħsbu sew fuq goalkeeper min jannar li ġej ta' min jannar li ġej. Ġifieri hemm bżonn li dil-ħaġa tissolvax żgur mhux tagħmlilna ġid bħala tim, ġifieri. U ħaġa nixtieq nitkellem la semmija Seħbi Joseph u mhux se ngħidha buċċi minn quddiem u nassumi r-responsabilità ta' ngħid. Jiddispjaċini u anke qed fir-ril ta' wara l-logħba li tmur il-ground. Jew fuq Facebook ġimgħa qabel tensjoni kbira dak joffendi l-dak u l-ieħor joffendi l-ieħor ġbin ġibu rispett. Ġibu qed nappella s-supporters ta' kull tim, ġibu rispett li bħali li mmur bit-tfal il-ground għax it-tfal huma l-futur. All right. Ħlief, espożizzjoni. Jien it-tifel tiegħi, iż-żgħir, ħareġ. All right, issa minix għaddiż verġni ma' drobur. Imma ħareġ bil-kelma F. U bdejt indawwar ilu jiena. U mbagħad beda jara ħaneħdu pjaċir ma' dof. Di li rrit nwassal messaġġ illum. Iwa jiena supporter Belti biex nieħu pjaċir irrid noffendi l-Kristorja, il-San Talina, il-San Giuseppe, il-San Gaetano. Jibqa la supporter ħibs biex nifraħ irrid noffendi l-Belti. Antonello. Job missierhom bli ma jafux. Ejja nkunu maturi, ejja nieħdu pjaċir. Għala. Isna n-nistas minn il-kaverni kultant, tal-mistħija laħwa, tal-mistħija. Irridu n-nis il-ground. Għaxħana biex nippatronizzaw kulħadd serek u nilabwa unbattara Facebook titqazzes, men, titqalla. U anka, uħa pjaċi li ċerti nies stess, tal-istess supporters, dew sektu l-innaħat rispettivi tagħhom. Meta ħanikbru, meta ħanammaturaw. Hemm bżonn jien biex nifraħ noffendik. Naqla lek il-mejtin. Noffendik bommok, jew bil-qaddis tiegħek. Ejja nikbru l-aħwa għax jagħmel għajpa lina. Isna pajjiż tas-70 dinja, mhux tat-tielet dinja, b'rispett lejn kulħadd. U anka punt ieħor, għamlu Antonello u Seħbi Joseph. Xi tridu tgħidu biha di? Issa dak razzamot, aħna razz ieħor, bir-rispett kollu. Għax is-swed, għax karno ġon differenti, x'għandu ħażin dal-bniedem. Tibqgħux ignoranti men. Tibqgħux. Skużani Antonello tħall daqsxejn imma nħoss għax huma affarijiet li jaħassa jbiedu u jitfgħu dellikra fuq il-futbol. Il-futbol sabiħ meta tara ħafna nies hemm jagħmlu il-filantropija bħalma kienu Francesco Totti ikollok anka Dex li kien jilab mal-Liverpool, Mane, jibni l-isptarijiet. Dak il-futbol mela kulħadd jiġġieled u jitajjar bil-qaddizin u bil-razza u bil-redika. Nikbru l-aħwa u għamlu pjaċir il kulħadd u minn ma ġbux il-gram ma jiġix.
Aħjar ikun hemm tussana għax di biex kanta. Għandkom tant in-nijiet tal-belt, għandkom tant in-nijiet tal-ħibs. Hemm bżonn pum l-ewwel waħda li teħel il-familja. Meta ħanikbru. Skużawni ħadda xejn baqa żgħira ma jiena lija nemmen waħda mill-raġunijiet li dħalt jiena fix-xena sportiva grazzi għall-Altono hija di biex anke nwassal messaġġ li m'hemmx bżonn titpastas biex terbaħ. Erbaħ pros mur ċerebra, eżek li bla toqgħod tiddew titkellem għażin u dajjar in-nies. Imma. Mela, inkomplu fuq nagħlqu l-kapitlu Valletta Hibernian semmek Antonello, jekk ma jimpurtax kemm ngħaddi l-aħħar punt fuq l-gwad Valletta u Hibernians. Ovvjament wara l-logħba tkellmu Tejn Mikallef coach ta' Valletta, Brankan Eżafix coach ta' Hibs. U Brankan u jiena naħseb però illi jista' jkun forsi qed naġġel jien m'iniex daqshekk segwax tat-tim ta' Hibernians. Jista' jkun ukoll naħseb Brankan Eżafix qed tasal biex nintemm relatjhom ma' Hibernians. Dan għaliex waqt l-intervista qal we still cannot find what the problem is. Ġifieri naħseb hemmhekk. Ninsew li kien hemm ammont sostanzjali ta' injuries fosthom ta' key players. Imma f'dak il-każ with all the respect tim tajjeb naħseb ikollu bankina tajba. U tajjeb li ngħidu wkoll li jekk it-tim tal-Belt jista' jkun li wkoll li sista grazzi tal-laqat ma kien hemm l-ebda injury jista' jkun ukoll li jbagħtu xi injury u jbagħtu għax naħseb jien kif tidher il-bankina mhux daqshekk b'saħħitha. Ġifieri, però naħseb illi Brankan Eżafix naħseb ta' ċertu kummenti li qed jitlef il-kontroll tal-iskwadra. Mela, għandna diġà xi messaġġi illi daħlu u li nixtieq naqra qabel ma mbagħad inkomplu fuq argumenti oħrajn nfakkurkom li qegħdin live. Mela, Tonja Xkembri, come on Valletta, never give up. Efrom Tabone, il-ħibs il-kontrattak tagħhom mhux effettiv u dan minħabba li għandhom place importanti niqsin mill-iskwadra. Trid qisi dan it-tim huwa wieħed mill-aktar iskorja, Hugo Sacco huwa l-aktar gowler ambizzjuż u l-iżbalja dan l-istaġun. Brady Buġejja, il-Belt tagħhom iċ-ċans fit-tieni ħafna li ħibsu ma profittawx fil-ferma tiegħi. Sissa dejjem l-opinjoni tiegħi u qed nitkellem bħala parti ta' neutrali Florjana li sbaħ futbol sissa. Rigward Hamrun, rajt formazzjoni inizjali l-bira jidru li serħu xi players compared mal-line-up kontra Lozen. Mark Xkembri, il-logħba li t-referi hija kontra Rainbow Sky, plus li niftakru li kontra l-Gżira weġġa Branescu meta ddaħal Joe Pedraw. Dan huma l-ewwel kummenti illi għandna mill-programm tal-lum insellem ukoll lil Stephen Saliba u lil Alan Jomans li qegħdin jarawna. Mela, Joseph, Florjana Birkirkara, Florjana jżommu l-quċċata. Suċċess fuq l-Stripes ukoll l-ewwel telfa ta' Birkirkara fl-era Gianluca Festa. Taħseb li Florjana dis-sena jidru aktar organizzati? Ifhimni jekk nieħdu fuq dak li ġara l-aħħar kles nirrajna li Florjana dejjem kellhom bidu tajjeb u mbagħad jispiċċaw biex jiżolqu fl-aħħar. Ma nemminx li naħseb li kienu organizzati minn dejjem. Ovvjament, però ma rridux ninsew illi kien hemm xi kumment li s'issa Florjana jilagħbu l-isbaħ futbol. Il-kumment li naqbel miegħu Ulja għaliex jiena għalija xorta nibqa' ngħid illi Valletta tagħmel l-isbaħ futbol ma rridux ninsew illi dak li ġara sentejn ilu meta ġew relegati Belt u reġgħu telgħu qed jilagħbu lob sabiħ infakru illi huma għadhom it-tim bla telfa. Rigward Florjana jidher illi ħajkunu hemm kif kienu f'dawn l-aħħar 3 snin, però jiena onestament nemmen illi naħseb mhux ħajerġgħu naħseb il-Furjaniżi mhux ħajerġgħu jaqtaw ix-xewqa li jerġgħu jieħdu l-lik fit-triq Sant'Anna. Però naħseb Antonello jekk istaqsin fuq l-organizzazzjoni ma naħsibx li darba minn dawn it-3 snin il-mod kif ħadmu transfer market il-Furjana u anke l-mod kif kienu organizzati għall-lob ma naħsibx li qatt jistgħu jiġu ġudikati fuq kemm hu organizzat it-tim Furjaniż. Ovvjament aħna qed nitkellmu fil-kuntesta dis-sena. Ħanejdu hekk. Mela, iżjed kummenti, f'mat għandna domanda lik mingħand Mark Joseph rigward Valletta li nixtieq inressaq. X'taħseb li nixtru li Valletta fit-tinħaq taqsima ishom qed inaqsu mir-ritmu? Ħanejlek kif dejjem qed rridu ngħidu l-verità illi Valletta għamlu akkwisti tajbin, però ħanerġa' ngħid ovvjament hemm ċertu players li bħalissa hemm Janik Janka, hemm Aldama, hemm Radic, players li qegħdin jilagħbu
ħafna ħin tal-logħob jidher li naħseb it-tim ta' Valletta m'għandux bankina biex isib ċertu replacement għal daw il-players. U issa li wkoll qegħdin noqorbu biex jerġa' jibda it-transfer market ta' Jannar, naħseb jiena li Valletta l-ewwel li ma jridu jiffukaw huwa biex isaħħu il-bankina tagħhom. Eżempju, għandhom J. Zoppardu, Paolo Zammi u skużawni Andrea Zammi illi jinsellem l-om ma tneħbib tiegħi, però huma żgħażagħ promettenti u huma futur tal-futbol. Però naħseb m'għandhomx biżejjed jisu dik l-esperjenza illi tajjeb li qed jingħataw iċ-ċans, però s'issa mhumiex biżejjed esperjenzati għal plejers bħal Jan Kamu hekk. Jiena naħseb illi jista' jkun l-enerġija ma tibqax kif tkun fl-ewwel taqsima peress li l-ewwel taqsima Valletta kienu iktar aggressivi. Dan bħal meta opinjoni tiegħi naħseb illi rajna illi jiena minix nara wkoll il-captain ta' Chris Bjorn Christensen kif qed ikun illi dier momenti fejn kien għajjen ukoll, ġifier naħseb Valletta illi dan huwa ostaklu li jrid jeleb it-Timberti illi hija illi jinvesti f'bankina iktar soda f'Jannar li ġej. Mela, iżjed kummenti Renato Vella naqbel miegħek Karl, iżda wara l-logħba kulħadd mar id-dar bil-kwiet mingħajr ebda problemi. Insellmu l-ħabib tagħna Renato li żgur qiegħed isegwi l-programm mod regolari u żgur illi se jsegwi din il-biċċa tal-programm biktar attenzjoni Karl. Għalissa nkunu qed nitkellmu fuq it-tim li jżomm miegħu Renato, it-tim ta' Slima Wanderers. Slima wieħed, Marsa Xlok wieħed, protagonisti fid-dro illi fil-fema tiegħi ma serva lil ħadd. X'taħseb Karl? Ta' min jinnota. Ħanaqra waħda l-klassifika jiena. Floriana 22, Valletta 21, mela daw diġa qegħdin ġewwa għalija. Jiena daw issa għandek iċ-Champion Senjanti. Ħamrun 16, Stima 15, Hibernia 14, Birkirkara 13, issa il-Gżira ħnaq tagħhom. Il-Gżira mbagħad 9 Zabbar 7-5-5-5 ġid l-oħra qtajthom. Jien nemmen li minn Birkirkara sal-Ħamru kollha biċ-ċans li jitlu bil ma jitlux. Wieħed minn daw it-timijiet ħebqa barra. Eżatt. Ejja nitkellmu fuq Slima Marsa Xlok imma l-ewwel qabel ma Slima Marsa Xlok kif interessanti Karl. Ħadu dro li jaf jiswa tnej u jaf ma jiswix għatnej. Qed tifhimni, jiġifieri anka smajt il-kumpanija ġifieri fuq stazzjoni l-oħrajn. Skuża ftit, Joseph, nitolbok titfi l-mikrofonu meta ma tkunx qed titkellem minħabba l-ħsejjes. Grazzi, tista' tkompli Karl. Mela, ġifieri ħadu dro li jista' jiswa u ma jista' jiswa l-ħadd. Tgħidix qed tgħid Karl. Iva, għax fis-sens speċjalment meta tkun qed tilab logħba f'konfront dirett u issa li fadal ġiex finali. Sewwa, min irid jagħmilha mal-ewwel sitta, min irid jiċċallenġja għalik, min irid joħroġ l-ambizzjoni tiegħu sewwa. X'irid jagħmel? Irid jerbaħ il-konfront dirett. Għax issa konfront dirett mhux 3 punti, 6 jiswa. Speċjalment f'dittaq tiegħi. Mela kellhom nagħtu każ jaqaf il-kampjonat kesra millum. Mela ma tkunx diswa enormi għal Birkirkara ma jiġux mill-ewwel sitta. Renato qed jgħidlek aħjar punt milli xejn. Le dik jgħidlu Renato. Għajdu mela issa jerġgħu jieħdu punt isliema mal-ħibs. All right, unba fl-aħħar logħba. Ifhimni, dal-kampjonat jekk ma feħ xejn. Għarreħ nitkellem sejt. Jiena l-ewwel sakemm fimtu għax ħankun nitkellem ġifieri straight and plain. Sakemm fimtu jiena konċettiku ftit fuq, biss kellek tara ma dal-kampjonat kif ġabruħu s-sena l-oħra. All right. Ġustizzja saret ma minn telaf l-ewwel post. Jiena lija ma kienx għawti maħjar mill-Ħamrun issa norm ġiodu jgħidu bil-Furjana bil-rispett kollu. Għax il-Furjana daf saru tim jaslu sem u jiefu u jaqtaw nifisom. Ma nafx l-imma tal-Furjana u nixtieq nuri solidarjetà ma' s-supporters Furjaniżi, għandi ħafna minnhom bibtijaj. Ma nafx x'di. Enigma. All right. Mela l-ewwel kampjonat bħal dak. U mbagħad niżolqu fin-nieġef.
Mela bid-dovut rispett, is-sena l-oħra il-kampjonat mhux huma stess ikkompromettew mal-ħibs. Ma għaniftu dak ieħor, dak għandhom president, għandhom is-supporters, Furjana dak jara huma. Mhux essax problema tiegħi. Ifhimni. Anka Marsa Xtok, sorpriża u mhumiex. Imma di. Għalli numru naqra festival kull ma tfadal 5 minuti u tajb li niftu ftit id-diskussjoni wkoll fuq. Il-5 timijiet li għadhom imdendlin għal-post fit-top 6 u fil-bottom 6 jonqoshom u ħanarawhom ukoll bl-għajnuna tal-grafika. Mela, Hamrun Spartans jonqoshom Florjana u Birkirkara nar l-erba mal-Furjana fis-6 u kwart f'Kordin u ma' Birkirkara nar s-sibt fis-7 f'Kordin. Slima Wanderers minnaħa l-oħra. Slima Wanderers minnaħa l-oħra jonqoshom nar l-erba fis-6 u kwart fiċ-ċentinarju mal-ħibs u il-sibt fis-7 fiċ-ċentinarju ma' Florjana. Hibernians minnaħa l-oħra għandhom 14 punt bħalissa imissom nar l-erba fis-6 u kwart fiċ-ċentinarju ma' Slima u nar s-sibt fis-7 ma' Marsa Xlok. Marsa Xlok 14 punt daqs ħibs imissom nar l-erba fid-9 f'Kordin ma' Zabbar St. Patrick u il-konfront dirett kontra Hibernians nar s-sibt fis-7 ġewwa l-Ħamrun. L-aħħar mhux l-inqas Birkirkara bi-13 illi jonqoshom. Il-logħba għada fid-9 kontra Tarxin Rainbows f'Kordin u mill-ġdid f'Kordin is-sibt fis-7 kontra Hamrun Spartans. Mela, f'dal 5 minuti id-domanda li ħanistaqsi lil Karl u lil Roberto, anzi lil Karl u lil Joseph, hija din. Min fl-opinjoni tagħkom fid-dawl ta' dal-kalendarju qed jirriskja l-iktar? Jien għandi idea ma nisma' lilkom l-ewwel. Kompli int Karl, l-abdejt inti, u mbagħad nisma' ta' Joseph. Jiena lilek qed jirriskja huma Birkirkara u l-ħibs. Joseph, x'taħseb? Mikrofon jekk jogħġbok. Skużani Antonello, jien onestament qed naħseb illi inti qed tistaqsini minn ħajġi eliminat. Min qed jirriskja l-iktar, ejja ngħidu hekk. Onestament jiena naħseb illi qed jirriskjaw l-iktar huma Birkirkara. Ir-raġuni hija mela bidu ħażin ħafna. Ġara, il-vittma kien De Angelis, l-ex coach, jiġifieri sewwa. Issa minn bidlu il-coach forsi bdew saru ftit aħjar, però irridu ninsew ġara fil-bidu tas-sista Birkirkara, neħħew il-Maxwell Maja, il-Koppola, il-Satarjana u anke l-Imbongu jekk kien hemm xi plejers oħra hekk u għamlu akkustajbin bħal Lembu Zuttil. Però naħseb iżball li Birkirkara kienet illi wara il-coach tilef ġiex finals ma naħsibx li kellu Birkirkara kellhom itemmu l-kuntratt ta' De Angelis dak li nistess ovvjament ma nistax tistenna mirakli. U plus li fil-ground minn kif kontra Furjana u anke flopet oħra m'hemmx qisu dak is-sens ta' teamwork ġewwa Birkirkara. Ġifieri qed nistenna li Birkirkara din jirriskjaw ħafna din is-sena. Jiena min-naħa tiegħi l-opinjoni tiegħi naħseb hija li ser ikollna il-logħba deċiżiva se tkun dik bejn Hibernians u Marsa Xlok. Ma rridux ninsew illi almenu fuq il-karta Birkirkara u Marsa Xlok se jkunu għandhom joker xi jilagħbu, sort of, għaliex Birkirkara ovvjament huma favoriti fuq ħaltarxin u Marsa Xlok fuq ħażabbara l-kemm fil-futbol kollox jista' jiġri u ma rridux ninsew li ħaltarxin tilfu xi logħbiet Però Antonello hemm biċċa xogħol oħra u da jista' jaraħ kulħadd.
mill-episodju li rajt bej Marsa Xlok u Sliema id-difiża ta' Marsa Xlok ballerina jiddispjaċini, jiġifieri difensivament naħseb Marsa Xlok mhux qegħdin hekk, però mbagħad Marsa Xlok għandhom ċertu leaders fit-tim u naħseb Birkirkara nemmen li mhux qegħdin. U għalhekk jiena nemmen illi il-logħba deċiżiva Joseph taf tkun Hibernians Marsa Xlok. Marsa Xlok forsi għandhom il-problemi difensivi imma għandhom il-leaders kif qed tgħid inti. Hibernians għandhom l-injuries imma fi players bħal Bjorn Christensen u Lucas Vilella għandhom players li kapaċi imexxu t-tim. Pero ħanejglek, issa, alright, Bjorn Christensen huwa leader u player li għandu rispett lejh. Pero nar is-sibt jista' forsi jikkonferma Karl ma mhix xi affarijiet ta' barra minn hawn, ġifieri jista' jew forsi. Le, dik għandilek Joseph. Ġifieri jien nistenna ifhimni jridu ngħidu illi naħseb Hibernians hemm bżonn xi ħaġa li rridu ngħidu Antlu naħseb li Hibernians ma investewx ħafna minn kif stennejna u onestament qed nisma' l-kummenti tal-ħabib ta' Maranato anka Sliema stennejt aħjar ngħidu li daw akkwistaw players bħal Fernandino Plut jiena stennejt li ħajkunu qegħdin ħaqquhom ma' Bertu Furjana ġifieri hemm ukoll ġifieri dubji fuqhom ġifieri. Sewwa wisq, mela nofsija taret f'kemm li ngħidilkom, għaldaqstant nixtieq l-ewwel qed nirringrazzja lil Joseph illi daħal magħna minn fuq it-telefon. Grazzi Antonello, niskuża ruħi, però kellna kwistjoni ta' emerġenza. U fil-fatt irranġajna xorta Voldiri. Grazzi lilek Joseph. Grazzi Antonello, nsellem konselem ħallu tiegħek Karl, grazzi. Mela, grazzi u kollina Karl li lejla intervjenejna għal dan ir-rokna, ovvjament jiena u inti Karl f'nofs il-ġimgħa se nkun qegħdin nagħmlu diversi interventi mill-grounds. Voldiri dejjem segwu l-paġna tagħna il għaliex il-Kamra Sportiva din is-sena qed tagħmel l-isforzi kollha biex iżżomm lilkom is-segwaċi tagħna aġġornati iktar mis-soltu fuq dak kollu li qed jiġri fil-Kampjonat Premier. Ibqgħu magħna il għaliex malli nidħlu lura għal wara din waqfa ta' riklami. Roberto De Brincazza jkun qed imexxi d-diskussjoni u se nitkellmu fuq il-logħba Napoli-Inter. Għandna membru minn Napoli Club Malta, jien se jkolli niddefendi l-kuluri nerazzurri d-darba u Roberto se jkun qiegħed imexxi d-diskussjoni. Ibqgħu magħna 5 minuti ta' riklami u nerġgħu nkunu magħkom preċiżament wara dawn. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
ABET.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. ABET.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba, għattini parti tal-programm Botta u Risposta. Illum għandi naqra rwol differenti minn dak tas-soltu. Qed nassum qed nilbes il-kappell ta' rappreżentatur, qed nimita ftit il-ħabib tiegħi Karl li jħobb jippreżenta mhux ħażin. F'din il-parti tal-programm se niddiskutu il-konfront prinċipali li kellna fis-serja bejn Napoli u Inter. U għal dan il-għan magħna fuq il-panel, apparti l-editur Antonello, għandna wkoll il-Laron Sammut, membru tan-Napoli Club Malta li ovvjament nirringrazzjawh tal-li aċċetta l-istedina li għamilnilu biex jusen f'dan il-programm. Jiena qabel nibdew din id-diskussjoni xtaqt bil-permess ta' Antonello nagħmel parentesi żgħira fuq l-aħbar ewlenija li kien hemm illum, dik li Igor Tudor tkeċċa mill-kariga ta' coach ta' Juventus. U bħala supporter Juventus xtaqt ngħaddi kumment żgħir apparti r-ril li diġà għamilt aktar kmieni matul il-ġurnata li naħseb li l-Juventus litteralment qed imissu l-qiegħ. Ovvjament wara disa' snin ta' rebħ kienet mistennija li ngħaddu minn dan il-perjodu qed ngħaddu minnu u kif jgħidu l-Ingliżi history repeats itself għax dan il-perjodu jfakkarna meta l-Juventus kienu għamlu 9 snin ma jistgħux jirbħu l-lig wara li spiċċa Trapattoni u ovvjament il-post Calciopoli sakemm eventwalment ġie Antonio Conte u bdejna bis-suċċessi. Nittama li l-għażla tal-coach il-ġdid tkun waħda meqjusa, tkun waħda li d-darba tkun l-għażla tajba għall-futur tal-klabb ta' Juventus. Però dik kienet parentesi qasira dwar dak li seħħ illum forsi l-qudiem imbagħad fil-ġimgħat li ġejjin ikollna aktar ċans niddiskutu x'qed jiġri fil-kontinassa. Infakkarkom li qegħdin f'xandija diretta, ġifieri għal dastant kull min jixtieq jintervjeni bil-ħsibijiet tiegħu jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa ma' din ix-xandira. Biex ngħaddu għad-diskussjoni ewlenija li għandna f'din il-parti tal-programm, xtaqt nistaqsi l-Laron u Antonello kumment min-naħa tagħkom dwar il-logħba tas-Sibt u x'taħsbu li kienu raġunijiet mill-lenti tat-tim rispettiv tagħkom li waslu għar-riżultat finali li kellna ġewwa Napoli. Naħseb tajjeb li jibda Aron peress li ovvjament il-logħba ntlagħbet ġewwa Stadio Maradona u għaldaqstant naħseb li biex xieraq li jibda jikkummenta huwa. Grazzi Roberto, grazzi Antonello tal-istedina bħal dejjem, pjaċir tiegħi vieni fil-programm. L-logħba tagħna lis-Sibt tatna rebħa li ftit li xejn kienet mistennija kolli ngħid għax meta tqis li f'ġimgħa lajna 6 minn il-PSV Eindhoven u tlifna ma' Torino ma tantx kien hemm affarijiet bieħed jistennewna considering ukoll l-ammont ta' plejs li kellna neqsin. Però naħseb Conte irnexxielu jimmotiva biżżejjed lit-tim biex fl-logħba ngħidu importanti mhux se ngħid kruċjali għax ovvjament qatt fadal ħafna żmien, imma fl-logħba importanti wara ġimgħa diżastruża jerġa' jimmotiva ruħu biex jeleb l-ostakli. Naħseb in-Napoli irnexxielhom f'dan kollu, għamlu logħba kbira,
labna logħba tipika bħal ta' Conte tas-sena l-oħra li tatna l-kampjonat. Irtirajna ħafna iżjed milli konna aktar bil-possess tal-ballun bħalma konna fil-lobiet, anke sforz għal De Bruyne biex ngħidlek forsi nsemmu aktar tard. U ħadna l-okkażjonijiet li kellna nuħdu. Naħseb dik kienet raġuni prinċipali li waslet għar-rebħa. Ovvjament, id-diskussjoni kienet ukoll konċernata mal-penalti li kien hemm li ngħidu l-penalti kien u li wieħed xejn. Ir-riżultat finali ma kienx wieħed xejn, kien 3-1. So jekk kienx determinanti jew le, inħallu r-riżultat fl-aħħar jiġġudika. Però naħseb all in all kienet rebħa meritata għan Napoli, rebħa li ridnija, rebħa li ġiet wara ġimgħa diżastruża, nerġa' ngħidha x'kienet importanti ħafna. So kien hemm players li raġgħu għamu l-okkażjoni għax kienu ġejjin minn perjodu diffiċilissimu, tipo bħal De Lorenzo li kien kritikat ħafna mis-supporters Napolitani f'dawn l-aħħar ġimgħat. Kien hemm l-inġeri. Iva. Qabel jikkummenta Antonello, x'qed nistaqsik mistoqsija. Issa ovvjament ħansaqsija mill-lenti wkoll tiegħi tal-esperjenza ta' coach. Taħseb li l-inġeri ta' De Bruyne affettwat b'mod pożittiv lil-Napoli fis-sens jiena kif konna tkellimna darba kont qed nara diffikultà min-naħa ta' Conte biex isib bilanċ u biex ikollu l-De Bruyne u l-McTominay fl-iskwadra inizjali. Taħseb li l-inġej ta' De Bruyne neħħiet minn dak il-pis li kellu fuq Conte u anke l-plejers setgħu jilagħbu b'mod aktar liberu? Iva, naħseb li iva, ironikament De Bruyne huwa problema għal Napoli u raġuni naħseb li hija waħda. De Bruyne huwa plejer li iħobb il-possess tal-ballun, iħobb il-ballun saqaħ, jikrossja minn naħa għall-oħra imexxi il-ballun. So Conte kellu jbiddel is-sistema tal-lob tiegħu li kif għadt is-sena l-oħra kienet waħda iżjed li nirtiraw lura, nilqgħu ġofina, u mbagħad naħarbu bil-kontrattakk, jidħol McTominay, unsibu l-gowl. De Bruyne kellu jbiddel it-tattika tiegħu. Meta nqala l-ironija hija li arġajna morna għas-sistema kif konna nagħmlu s-sena ta' qabel, McTominay kien iktar free biex jilgħab il-logħba tiegħu fejn jidħol tipo minn wara u jattakka jsib l-ispazji vojta, naħseb ta' ir-riżultat. Fil-fatt din kienet waħda mill-suġġetti biex nagħmillek counter argument. Ġifieri taħseb De Bruyne huwa asset jew liability għal Napoli fis-sistema tattika li jipprova jidaħħal Conte. U mistoqsija oħra, m'għandhomux ħallat il-Flori l-Antonello. X'taħseb li kieku Napoli once meta jkun hemm De Bruyne jużaw il-McTominay bħala striker? Mela, De Bruyne huwa asset bla dubju huwa ħafna iżjed asset li huwa aktar liability. Ma jistax ikun li tittratta l-De Bruyne bħala liability bl-esperjenza viżjoni tal-logħb qatt ma jista' jkun li jkun liability. Jista' jkun li forsi kellu jbiddel it-tattika u ċertu players batew, iva jista' jkun, però l-inol jekk titfaħħu fuq meżjien De Bruyne huwa ħafna iżjed asset mill-liability, għalija issa sfortunatament weġġa u għandu xarejt li jitgħamil l-inqas barra, so dik hija problema oħra mal-ħafna li għandna. Issa jekk McTominay jistax ikun u l-persuna li jilgħab bħala l-striker tipo Falson Weaver kif lab David Neres, ma naħsibx għax naħseb McTominay l-logħba tiegħu huwa iktar ta' ċentrokampist li forsi jidħol għal crosses. Is-sena l-oħra ma nafx kemm il-gowl skurja minn crosses li ġie għalihom minn wara. So ma naħsibx li għandu jkun striker. Hemm iċ-ċans ta' Falson Weaver Neres, ma ninsewx li Hojlund daqt jaġa jidħol lura, għandna Lukka qiegħed hemm ukoll, so ma naħsibx li għandu jkun McTominay, però jekk nagħmlu bis-sistema ta' 4-3-3, McTominay għandu jkun tajjeb. Jiena biex nagħlqu dal-parentesi fuq Napoli naħseb issa naf li ħajkun hawn ma jaqbilx miegħi, però naħseb l-inġeri ta' De Bruyne ħadd tkun blessing in the sky kemm għall Conte u kemm għall-kamp ta' Napoli. Antonello. Potenzjalment iva.
Mela, wara 7 rebħiet konsekuttivi fil-kompetizzjonijiet kollha waslet telfa. Ma kontx qed nippretendi li l-Inter se toħroġ minn Napli b'3 punti għaliex nafu li konna qed nilagħbu ma' tim li fil-fema tiegħi bħalissa nikkunsidrah bħala l-aqwa fl-Italja. Ma inħoss illi meta tqis il-kuntest ta' 90 minuta, Napoli rebħu il-logħba anki minħabba żewġ episodi illi ħan nitkellmu fuqhom fil-parti li jmiss ta' dal-programm. Li forsi wieħed jista' jinnota hija illi xorta hemm ċertu fatturi illi qed jinkwetawni. Per-eżempju, il-fatt illi Lautaro Martinez reġa' ma derx għal logħba ħalli meta ibbatti bekka ma kontesta fuq dik nitkellmu żjed tard. Però Antonello, ħawaqfek waħda, dik ma jimpurtax. Jien naħseb li kieku kellna nagħmlu lista ta' konfronti diretti li fihom El Toro ikun inviżibbli. Naħseb mhux full skep minnew. Imma anki tnejn u anki tlieta. għadkom tikkonsidrawh top player, captain tat-tim li suppost jagħmel id-differenza u mbagħad flobit bħal daw ikun resistenti. Il-coach għandu jibqa' jilagħbu mal-ewwel 11 f'daw it-tip ta' logħbiet. Lautaro titolari Jew dejjem. jilgħab Jiena li Lautaro. jiena issa ħan nitkellem bħala opinjonista sewwa. Jekk plejer jien f'daw il-logħbiet ma jtinix, ma nibdiex. Alright, jekk għandi l-turam u nibda bihom. Fiċ-ċirkostanza attwali li għandek il-turam mweġġa. Jien naħseb li Min fija. tista' tinżelna b'Bonni u Pio Esposito? Min tista' tinżel ġo Napli b'Bonni u Pio Esposito titolari, Roberto? Jiena ħanejdlek mhux biex nagħtalek l-argumenta ġifieri, però jiena li jiena naħseb kifu. Waħda mill-iżbalji li għamel kienet li meta kien hemm l-injury ta' Mkhitaryan, flok daħħal il-Frattesi, daħħal il-Zelinski. Jien dik il-bidla ma Naqbel qbilx magħha. miegħek. Right, number 1 Zelinski rari lab. 2 X mela da ħajkollu iktar pressure minn sħabu. Tlieta plejer bħal Frattesi qed inkomplu narmuh, jien ma naqbilx pereżempju illi anke issa li Mkhitaryan għandu xahar barra nippretendi li t-titolari jkun Frattesi. Mhux hekk. Jilagħbu tant flimkien barra l-Frattesi man-Nazzjonal ma jilagħbux mal-Inter allura. Plejer qed naħarquh u qed nitilfuh. Però smani, ħalli anke mmexxu l-flow tal-programm. Inti semmejt l-episodi kontroversjali. Kont se xi ħaġa ma qabel ma naqbżlu fuqhom. Roberto. Fattu li qed jinkwitani huwa illi din diġà sħaqt fuqha anki fi programmi passati. Jekk taraw l-azzjonijiet taż-żewġ gowls l-oħra ta' Napoli, daw qabduna. Ġew minn fuq plejer li kontra qalbi jiena qegħdina ma naħseb illi wasal iż-żmien li jinbidel. Għax l-età fuq Acerbi hemm qiegħda. Kollox ma kollox però jiena jekk tieħu l-kuntest ta' 90 minuta mill-awba overall nibża li Napoli forsi kien ħaqhom jirbħu. Imma ejja ħankomplu niddiskutu u mbagħad għandna xi messaġġi wkoll. Ma biex kifet l-ewwel biex inkomplu sfortunatament fejn l-Inter dejjem ikun hemm episodi kontroversjali biex ma naqlax polemika u fl-ewwel taqsima kellna l-penalty favur Napoli li l-referi Marjani saffar għal daħla li għamel Mkhitaryan fuq li Lorenzo. Fit-tieni taqsima li rjus saħnu xi ftit kien hemm Battibek jaħraq
bej Antonio Conte li nafu kemm għandu karattru splussiv u Lautaro Martinez li daw sa ftit ta' snin ilu kienu jaqsmu l-istess dressing room ġewwa Milan. X'taħsbu fuq dawn il-mumenti kontroversjali? Issa ovvjament penalties, daħliet, VAR, jekk naraw pereżempju l-bieraħ logħba tal-Juventus, penalti ċar fuq Conceição li laqqas biss il-VAR ġibet l-attenzjoni tar-referi. Jiġifieri kemm taħsbu li daw speċjalment il-penalti daw fl-ewwel ħafna favur Napoli, kemm taħseb Aron ħanibda minnek li dak il-penalti kkundizzjona l-andament tal-logħba? Jiena ma naħsibx li kkondizzjona l-andament tal-logħba u dan ikkonfermah il-coach tal-Inter stess kifu għax fil-kummenti tiegħu wara l-logħba fil-fatt qal li huma kien se jikkummenta waqt dwar id-deċiżjoni arbitrali u semma wkoll li wara li marru fuq it-tuwan l-Inter iktar inħlew is-saħħa fil-ġlieda li kien hemm dejn il-xismu dejn il-bankina milli fokaw fuq il-logħba. U da ġifieri jkompli jikkonferma l-fatt li l-episodju ma ġrax fid-90 minuta, l-episodju ġara fit-30 minuta, l-Inter kellhom iċ-ċans kollu tad-dinja jidħlu fil-logħba, to be fair kienu sfortunati li ma skurjawx fuq il-1-0 x'ħabtilhom tnejn mal-lasta, għadda ballun ħakkek mal-lasta wkoll ta' Lautaro, so kienu sfortunati hemmhekk. Però mbagħad fit-tieni ħaf kif semma Antonello wkoll, iż-żewġ goals li qalgħu it-2-0 u 3-1 kienu żbalji difensivi ta' tfal ngħidilhom mid-difensuri tal-Inter. So naħseb l-episodju seta' kien kontroversjali u hawnhekk ukoll ngħid ukoll għall-midja Taljana, ġifieri jekk tara l-midja Taljana da ġabuh lill-assistent referi qisu qatel il xi ħadd. Saħansitra fuq Sport Media sert illum rajt ġabu lill-linesman wiċċu hekk tipo primo piano, questo è l'assistente che ha dato il rigore. Da qatel il xi ħadd. U da ġifieri daw episodji bħal daw ġraw favorina, ġraw kontrina, favur l-Inter, kontra l-Inter, u ħajibqgħu jiġru. Ġifieri naħseb jiena li nagħlqu l-logħba kollha li ġara fuq dan l-episodju li biex ma nsemmux ukoll il-Lautaro mal-penalti li taw lin-Napoli għamel 5 minuti jipprotesta mar-referi mingħajr ma qallu xejn. Huma ħerġin mid-dressing room mat-tieni ħaf jintiemi dal-referi ħireġ miegħu pass pass. U mbagħad ukoll sopra korner bastonata għal ġlieda ma' Conte u daqqas karta safra. So let's put everything into context. So ngħidu li l-penalti seta' kien kontroversjali, fair enough, all right, mhux problema, però naħseb kien hemm ċansijiet kbar l-Inter biex jarġgħu jidħlu fil-logħba, kienu sfortunati, però mbagħad ukoll fit-tieni ħaf ma naħsibx li qagħdu attenti wisq fuq wara. Ara, jiena fimni, meta konna nara l-logħba bdejt ngħid li l-penalti kien. U iktar mid-daħla ta' Mkhitaryan illi għalija l-uffiċjal saffar il-penalti iktar kont qed nara d-daħla dik is-siq ta' ċerbi biex nkun onest. Issa ħalli imbagħad meta rġajt rajt l-azzjoni fuq ir-replay u wara diversi wkoll kummenti ikkonfermajt li jista' jkun il-penalty seta' ma natax, imma seta' ma natax ħanajt, mhux ma kienx, għaliex minkejja forsi l-fatt li ħafna partitari interesti mhux ħajaqblu miegħi. Jiena xorta naħseb illi jekk ma kienx fuq il-Mkhitaryan kien fuq id-daħla ta' ċerbi. Jiġifieri. Il-bqija il-Battiberg bej kontra Lautaro mhux ħaġa ġdida, rajni anke meta daw it-tnej kienu qed tingħalaq il-parentesi interesta. Affettwat il-logħba. Naħseb illi kifu tkellem tajjeb jiena u nistrieħ fuq il-kummenti tal-coach. Tajjeb, mela. Issa għandi mistoqsija li Aron. Bħalma tkellimt inti manka minħabba nuqqasijiet li kellkom fl-attakk għal din il-logħba Conte għamel użu minn Neres bħala false nine li l-Ispanjoli jgħidulu falsa nueve. U jidher li kienet mossa tattika li rnexxiet għal inqas f'din l-logħba. Taħseb li din il-mossa
Conte ħerġa jirrepetija anke meta jirkupru lil Hojlund u anke eventwalment il-Lukaku biex qabel tikkummenta wara dal-kummentar ħanaqra ftit messaġġi li rċevejna minn dawk li tisegwuna u mill-ġdid nirringrazzjahom tas-sapport tagħhom. Aaron fidejk. Ma naħsibx li jista' jibqa' jagħmilha b'mod regolari, naħseb kellu jagħmilha minħabba ċirkostanza. Kif tajjeb inti Roberto, Lukaku nweġġa, Hojlund nweġġa u Lukka mhux li kellu xi perjodu feliċi. So kellu jipprova David Neres bħala falsa 9. Li naħseb irnexxiet għax ma kienx wieħed li kien statiku bħala punta imma beda jiġri min naħa l-oħra fl-attak, so beda jħawwa xi ftit lid-difensuri tal-Inter. Jena naħseb li bir-ritorn ta' Hojlund, Lukaku fadallu ftit, naħseb bir-ritorn ta' Hojlund ħanerġgħu naqgħu sistema ta' Hojlund bħala l-punta prinċipali, huwa plejer li għadu żagħżugħ, plejer b'saħħtu, jilgħab simili ħafna bħal Lukaku, naħseb li fil-logħob li lagħab ta' riżultat u skorja, so naħseb li jiena naħseb ħajerġa' jaqa' lura għal Hojlund attakkant, potenzjalment jaf jarġa' jużah il-David Neres bħala falsa 9 imma ma naħsibx li tkun xi ħaġa li tkun regolari imma għaċ-ċirkostanza skont il-każ. Okay. Antonello, naqraw xi messaġġi. Iva ħallu wkoll nagħtuna opportunità minn qed isegwina isemma leħnu. Narhom jiena jew inti? Arhom inti. Okay, mela. Dylan Tedesco qed jgħidilna x'inhi raġuni għalfejn Conte dejjem jibrilla fil-League, però jiddiżappunta fiċ-Champions League. Ma nafx ngħidlek onestament. Jista' jkun li Conte jippreferi l-ambjent lokali fil-passat ġrat ukoll anke meta kien mal-Inter, Antonello inti taftajt iktar minni. So jista' jkun li huwa dan il-każ ma nafx li hemm xi raġuni partikolari, jista' jkun hija pure luck as well li anzi bil-maqlub pure unluckiness. Għax ngħidu kif inhi ġitna ħażina wkoll mal-PSV Eindhoven kellna l-aqwa players tagħna kienu kollha mweġġajn. U l-PSV Eindhoven ġihom kollha tajb kienu jisom il-Galacticos, l-aqwa żmien tagħhom qed jilagħbu. So jista' jkun ġara hekk. Però il-Champions League fadal 5 logħbiet oħra għadna hemmhekk u ma naqtax qalbi definittivament hemm ċans li jgħaddu l-ewwel 24 tim. So ċansijiet hemm għadhom. Mela, Mark Xkembri qed jistaqsi x'taħseb li jiġri meta l-Inter jiġu ma' tim ta' stoffa qed iwassalhom biex tispiċċaw fuq in-naħa tal-liefa. Din hija xi ħaġa li qed narawha regolarment u li qed tirritani ħafna għaliex jiena nemmen illi l-kampjonati jintrebħu fil-konfronti diretti. Issa ħallija illi jien diġà qed kemm il-darba li dis-sena l-objettiv huwa li nidħlu mal-ewwel erba' ma il-fatt li titla fil-konfronti diretti, that is not on. Klomar Brinkat, fl-Italja minnu l-aqwa attakkant, Vlahovic, Dobvik, Leaw, ejja ma ndaħqux. Lautaro plejer kbir, naħseb hawnhekk Klomar irrisponda lilek, Roberto. Kulħadd għandu dik tal-opinjoni tiegħu. Jiena qed nitkellem fuq il-fatti mhux fuq il-perċezzjoni tal-bniedem. Plejer tajjeb, attakkant prolifiku, l-iktar li jibrilla fil-lobijiet kruċjali, mhux mat-timijiet iż-żgħar. Mat-timijiet iż-żgħar kulħadd kapaċi jiskurja. Mela, nistgħu nkomplu bl-aħħar battuti tad-dibattitu. Mela, issa għandi mistoqsija lik Antonello mbagħad qabel nagħlqu dil-parentesi għandi mistoqsija tnejn li huma lilkom. Din kienet bħalma semmejna anke fil-messaġġi ta' l-kumment ta' saħibna Mark. Din kienet it-tielet telfa s'issa għall-Inter fil-kampjonat. U normalment tim li jiċċalenġer tal-iskudetto l-iktar li jista' jitlef huma 4 massimu 5 logħbiet. Għadna f'Ottubru ħanispiċċaw ix-xahar ta' Ottubru u l-Inter f'dan il-kampjonat diġà sofrew 3 telfiet. X'taħseb li ħadd tkun it-triq quddiem ovvjament tat-tim tissimpatizza miegħu inti.
Jiena minnaħa tiegħi dejjem kont ċar sa mill-bidu tal-istaġun illi dis-sena l-Inter mhijiex ta' lik, anzi jiena kien hemm żmien fis-sajf kont ngħid l-Inter se niġġieldu għall-Conference League biss il-ground wera il-kontra. U però jiena minnaħa tiegħi nisħaq li l-ewwel objettiv tal-Inter irid ikun li nġibu 73 punt, ħanfittxu nitlu Champions League u mbagħad naraw minn hemm. Però għal kontra ta' uħud mis-supporters tal-Inter illi qegħdin għandhom dal-ħsieb jien ma naqbilx li l-Inter se tiġġieled tal-lig dis-sena, nibża li l-kampjonat se tkun kwestjoni ta' Napoli u Milan, però ma narax għalfejn m'għandniex nidħlu Champions League is-sena d-dieħla. Voldiri post mal-ewwel erba' nemmen li jġibuh l-Inter, mhux iktar però. Tajjeb, ħan nistaqsi mistoqsija u nixtieq tweġiba verament sempliċi minn tnejn li intom u nagħlqu din il-parti u niġu fit-tmiem tal-programm llum. X'persentaġġ tagħtu lit-tim tagħkom li jista' jirbaħ il-kampjonat? Jibda Antonello xogħdu kemm semma li l-għan huwa Champions League ħanaraw x'persentaġġ ħajati għall-Inter li jistgħu jirbu l-kampjonat. Diġà ġibtek naħseb jiena, Roberto. Ma tittini percentaġġ imma. Zero. Zero? Jiena li għal-lig dis-sena bejn Napoli u Milan se jkun. All right, il-Roma taqtaħħom barra wkoll. Ara, ħalli ngħidu ħaġa però. Rile, Roma naqtaħħom barra biss. Fl-Italja mużanza illi min jirbaħ il-mit-sena jirbaħ l-Scudetto. Meta l-Juventus għalqu mit-sena fis-97 ħadu l-lig. Meta il-Milan għalqu l-mit-sena fid-99 ħadu l-lig. Meta l-Lazio għalqu l-mit-sena fis-sena 2000 issa kif konu xfatta imma ħadu l-lig. Meta l-Inter fl-2008 għalqu l-mit-sena rebħu l-lig. Fl-2026 in-Napoli talaq mit-sena u fl-2027 jalqu mit-sena Roma. U nħallikom d-domanda jiena fuq di. Is-sintom taħsbu li f'pajjiż bħal l-Italja ħadu l-lik il-Lazio fiċ-ċentinarju u mhux se jieħdu in-Napoli u iktar Roma s-sena d-dieħla? Kienu żminijiet totalment differenti, Antonello. Iva, ma nafu l-Italja kif jaħdmu, Roberto. Jiena issa b'kull rispett lej Aaron u lej Kuġinuwi li huwa supporter kbir tan-Napoli, ġifieri. Ma nemmix li l-awtoritajiet tal-futbol Taljan iridu jaraw li Napoli jirbħu żewġ kampjonati mfila. Ma naħsibx. Alright, id-dominanza tan-Nord dejjem hemm tkun. Li jieħduh darba u mbagħad forsi jerġgħu jieħduh sentejn tliet wara dik orrajt, imma li jieħduh sentejn fila plus tinsix Conte għandu ħafna dewwa fl-Italja. Jiġifieri ma tantx ħajħalluh jerġa' jibda jirbaħ il-lig regolari 100%. Però biex inwieġeb ftit qabel ikkummentaron, jiena l-Inter intihom 33% ċans li jirbħu l-kampjonat. Jiena jgħallek kollok raġun, niġu f'Mejju nkun qed nagħmel il-programm bil-blu l-iswed u l-blu, ma kif qed ngħidilkom. No. Fidej, Karon. Jiena mhux soltu nkun daqshekk ottimist, anzi wieħed li meta jiġu naf li jkollna suċċess pjuttost negattiv, però naħseb din is-sena u għatta mill-bidu anke ma' sħabi l-klabb. Is-sena tinħossni daqsxejn żied ottimist u jekk għandi nagħti persentaġġ, nkun ottimist ħafna, nagħti persentaġġ ta' 60% ċans li noħdu l-lig. It-tim hija tajjeb, kellna l-perjodu ħażin mela l-ebda dubju. Lajna sitta kif semmejt l-ewwel kienet ħaġa ta' mistħija, però episodju ikraħ kull tim jista' jgħaddi minnu. It-tim hemm miegħed jiena fiduċjuż ħafna f'Conte bħala coach u bniedem li jibqa' jiġġieled u jissielet sal-aħħar kif għattint vera għandu ħafna dewwa, però naħseb jien iktar ittieħ is-saħħa dik u ittieħ is-saħħa biex jerbaħ
u biex jagħti risposta il-kull min jixtieq ilu d-deni. Bont sportiv ovvjament. So jiena nagħti 60% ċans id-darba. Sa naraw. Tajjeb li tkun ottimist fil-ħajja. Ej, għal darba nippruvaw. Jiena għandi 50% hekk kif tajt. Li forsi xi darba li Juventus nerġgħu nirpiljaw, ma. Tax qalbek Roberto, periodu. Naħseb bħalissa jisek tgħid li Malta jikkwalifikaw għal World Cup. Imma insomma. Mhux daqshekk kumbat, mhux daqshekk. Mela, Issa tkunu kontenti x'ħajkolkom il-Spalletti bit-tatu tal-iskudetto. Ma nafx kemm jiġi Spalletti onestament. jien iktar ngħid Palladino. Xettiku. Jiena naħseb nipprova nara l-affarijiet outside of the box. Bil-administration li qed tiġi formata naħseb iktar ħajmorru għal coach barrani. Jindik hija kif tajt. Ix-xamma li qed narax għandek il-Komolli Franċiż, Modesto Franċiż, ġabu wieħed issa barrani, direttur sportiv jaf ikun barrani wkoll. Eventwalment, u tinsix Spalletti għandu ċertu paga, il-Juventus tiġi għandhom żewġ coaches issa fuq il-wage bill tagħhom u ma naħsibx li jaffordjaw il-paga li jitlob Spalletti. Żgur. Apparti li kapaċi jkun hemm backlash mas-supporters. Għax da jiena nara li ħajkun xenarju simili jiġi Spalletti għal meta ġi Sarri. Mela, Aaron, qabel ma nagħlqu, Napoli Club Malta. Iva, bħalissa dejjem bi preparamenti kbar għal żmien il-miliet. U wissem attività fl-14 ta' Novembru, rikla għal-membri, u mbagħad ikun hemm l-ikla ta' żmien il-miliet u New Year's Eve, so il-klabbat jippreparu kbir. Kull nista' ngħidu li kull logħba tkun hemm nies ġodda ġejjin fil-klabb speċjalment Naplitani li jgħixu Malta din hija xi ħaġa sabiħa għax il-klabb qed ikompli jikber u jkabbar l-exposure tiegħu għan nies li mhux solitament naraw il-klabb. So nuħdu pjaċir ħafna li naraw hekk u nkomplu nkabru l-klabb biex jibqa' jsiru iktar ikbar tul iż-żmien. Mela, nista' noħu overi minn hawnhekk Roberto, grazzi lilek tal-li ħadd ħsib din parti tal-programm u grazzi wkoll lil-Laran, grazzi wkoll lil Janika illi qed issegwi l-programm u grazzi wkoll tax-xogħol li qed tagħmel bħala announcer. Grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Ejabet, Paper Avenue u The Barber u nħeġġixkom tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber u tifjorixxi. Dan il-programm minn ftit ieħor ukoll se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemmhekk taqsu subscribe ħalli ma titilfux xejn mill-kontenut kollu illi qed nofrulkom minn ħin għal ieħor inkluż il-diversi reels illi qed joħorġu, ħarġet ukoll reels li mbagħad sentella wkoll fuq il-YouTube channel tagħna. Programmi għadha f'nofsinhar ikollna programm speċjali mis-sensiela Itbassir. Fil-għaxija u mbagħad jien ħankun qed naġġornakom mit-Tony Bezzina Stadium għall-logħbiet bejn Valletta u Gżira United u Tarxi Rainbows bil-Kirkara. L-erba' Karl Parnis jaġġornakom fuq il-logħba bejn Hibs u Sliema mill-Kampjonat Premier u jista' jkun li Dylan Tedesco jintervjeni mill-logħba Floriana Hamrun. U nar il-ħamis mbagħad jirritorna tbassir jien Roberto, Dylan u Karl bil-previżjoni tal-logħbiet tal-weekend. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nar it-tnejn li ġej jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlif il-lejl it-tajjeb ħudu ħsieb u niltaqgħu fil-programmi li ġejjin.